Ġew inawgurati uffiċini ġodda l-ħaddiema tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA. L-uffiċini li fl-modi kienu jservu bħal kwartier prinċipali tal-kumpanija Go jinsabu fi Spencer Hill fil-Blat tal-Bajda. Il-binja issija trazzata b'uffiċini mill-aktar moderni li joffru ambjent ta' xogħol mill-aqwa għall-impjegati kollha ta' din l-awtorità. Kif diġà tħabbar, l-awtorità se tkun qed tinvesti madwar 1.1 miljun euro f'sistema ġdida tal-informatika bilan li tkompli s-saħħa l-infurzar tagħha u tkun tista' taċċedi sistemi ta' entitajiet oħra. B'hekk l-awtorità se jkollha wkoll il-pjattaforma magħrufa bħala e-apps li tinkorpora l-informazzjoni kollha biex tajna fl-infurzar. Il-kap eżekuttiv tal-BCA, Jason Muscat, għal ftuħ ta' dawn l-uffiċini mhumiex it-tmiem tal-vjaġġ imma l-kontinwazzjoni biex l-awtorità jkollha l-għodda neċessarja ħalli tkompli tintervjeni fis-settur. U spjega li l-binja se tgħin biex il-prodotti u s-servizzi ikunu aħjar għal kulħadd. Għada pjetada parti fil-post u fil-ħaddiema ħaninvestu wkoll f'teknoloġiji biex ikollna għodda aħjar għan-nies hemm barra biex is-servizz tagħna jkun aħjar. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli Stefan Zrinzo Azzoppardi għalli minkejja l-awtorità ilha ftit żmien biss imwaffqa diġà għamlet xogħol sostanzjali u qiegħda tkompli tibni fuq dak li diġà sar. U ta' wkoll rendu kont ta' riformi seħħew u li qegħdin iseħħu fis-settur tal-kostruzzjoni, fosthom ir-regolamenti dwar l-obbligu tal-liċenzjar tal-kontratturi ta' twaqqih skavar u bini u t-tibdil fir-regola tal-liċenzjar tal-bennija li qiegħda kif intemmet il-konsultazzjoni pubblika dwarha. Hawnhekk saħaq li l-bidla importanti f'din il-liċenzja se jkun l-obbligu tal-refresher course għall-bennejja biex jaġġornaw ruħhom mar-realtajiet tal-industrija tal-lum. Dr. Zinzo Azzoppardi stqarr ukoll li b'riżultat tal-konsultazzjoni li saret dwar il-liċenzjar tal-bennejja, il-Gvern se jkun qed iwessa diskussjoni bilan li jistaħħar qafas regolatorju dwar l-maniġġar tas-siti tal-kostruzzjoni. Investu f'din l-awtorità biex nagħmlu din l-awtorità aktar b'saħħitha u li fuq kollox il-ħaddiema għax l-awtorità mhix biss il-qafas leġislattiv imma wkoll ir-riżorsi, il-ħaddiema, t-taħriġ tagħhom kif ukoll il-post tax-xogħol tagħhom.